Id-deputat nazzjonalista Franco De Bono jgħid li f'pajjiżna l-affarijiet jiċċaqilqu jekk tieħu azzjoni. Min jaħseb li b'artiklu forsi tista' ċaqlaq l-affarijiet kieku jkun tajjeb hekk. Imma sfortunatament ma tistax. Fakkar bli ma daħal fis-seħħ f'pajjiżna id-dritt tal-avukat waqt l-interrogazzjoni. Meta daħlet fis-seħħ? Meta sentajt ruħem il-vot. Kull min jitkellem fuq il-metodu għax faċli fuq il-putruna toqgħod imma l-metodu ta' kieku mużajċ il-metodu. Kieku iċ-ċittadini ta' Malta m'għandhomx id-dritt li meta arrestawhom ikellmu avukat. De Bono qal li huwa tkellem għaliex ħadd ma kienet jagħti kasu. Illi ħafna drabi kelli nitkellem. Tajjeb, ħafna drabi kelli nitkellem kemm fuq temi ta' ġustizzja u kemm fuq temi oħrajn. Jiena tajt kummenti lis-Sunday Times nhar il-ħadd, ħafna drabi jitkellmu l-backbenchers minħabba xi nuqqasijiet li jkunu ġejjin front bench. Kieku dritt tal-avukat kien hemm xi ministru li daħlu fis-seħħ. Ma kienx ikolli għalfejn nitkellem. Il-backbencher nazzjonalista spjega għaliex hemm bżonn li jinqasam il-Ministeru tal-Ġustizzja u l-Intern. Biex isiru da riformi fil-ġustizzja u fl-intern, ir-ras tas-salib u l-ikbar messaġġ qawwi u konkret li rridu nibagħtu hemm barra huwa li naqfu l-Ministeri. De Bono saħaq li huwa għandu raġuni fuq naħa tiegħu u żied li l-Gvern ma jistax jibqa' jkaxkar saqajh. Fejn għandek bżonn ta' riformi estensivi, ma taffordjax kaxkar saqajh. Mistoqsi x'jagħmel jekk il-Prim Ministru ma jżommx kelmtu u ma jaqsamx il-Ministeru tal-Ġustizzja u l-Intern, Franco De Bono wieġeb hekk. Dikjarazzjoni qegħdin Brian u diktor. Fl-istess programm il-backbencher nazzjonalista wieġeb li ma rridx jikkummenta meta mistoqsi jekk sarx kuntatt miegħu fl-aħħar sigħat min-naħa tal-Prim Ministru jew mill-Partit Nazzjonalista.